Silenzju assolut minn Robert Abela l-mexxej tal-Labor illi fl-aħħar ġimgħat b'mod sistematiku baqa' jinħeba fil-bozza tal-medja propagandistika laburista mingħajr ma jifrex passeħ biex jesponi ruħu għad-domandi tal-ġurnalisti. Għajr għall-intervisti fuq ir-radju laburista jew li jattendi għall-avvenimenti mingħajr ma jistieden il-qbija tal-medja lokali, Robert Abela b'mod surreali qed jaħrab milli jitkellem mal-ġurnalisti. Dan fid-dawl ta' numru ta' skandli li faqqaw tul dawn l-aħħar ġimgħat fosthom l-allegazzjonijiet dwar il-Ministru Clyde Caruana, il-varji domandi li ħarġu brabta mal-Kummissjoni tal-Films f'pajjiżna, kien hemm ukoll il-kriżi tal-qtuħ fil-provvista tal-elettriku, il-leaks illi kellu mill-kabinett, il-pjaga tal-iskart u n-nuqqas ta' infurzar f'pajjiżna u l-istat tkompli tiżdied mal-medda tal-jiem. Bl-aħħar waħda tkun l-implikazzjoni tal-uffiċċju tiegħu stess u Ministru attwali fil-frodi tal-benefiċċji soċjali. Għal-astant Net News fil-jiem li għaddew bat numru ta' domandi indirizzati lill-uffiċċju ta' Robert Abela permezz ta' email, mistoqsijiet illi ma kellna risposta għall-ebda waħda minnhom. Bit-tweġiba tkun sempliċi sentenza fejn il-kellim tal-Prim Ministru għalilna li se jkun hemm okkażjonijiet oħrajn fejn nistaqsu lil Robert Abela fil-jiem li ġejjin. Net News staqsa dwar il-leak storiku illi seħħa l-ewwel darba mill-Kabinett tal-Ministri, saqsejna dwar il-maniġġi li qed isiru fl-Ene Malta u dwar in-nuqqas ta' nfurzar relatat mal-iskart. L-unika soluzzjoni għal din l-aħħar kriżi tkun li l-familji Maltin u Awċin jixħtu l-iskart organiku fil-friża. Patana kollu Robert Abela baqa' ma weġibx. Minflok il-ħadd filgħodu, Abela reġa' mar fuq il-medja tal-Labor jissottometti ruħu għad-domandi tas-Super One fejn quddiem skarti mifruxa qudiemu kompla bin-narrattiva partiġjana tiegħu. Surrealment iż-żieda fil-popolazzjoni ta' Malta u żieda fil-ħaddiema barranin xeħeta fuq il-privat fejn saħansitra spiċċa jattakka l-minsegwa il-mudell ekonomiku imbuttat mill-Labor fl-aħħar snin. Qatt ma nistgħu nittolleraw aħna mudell ta' xogħol jew ta' importazzjoni ta' ħaddiema x'qas insejjaħlu mudell ta' xogħol illi b'xi mod jillimita l-avvanz tal-ħaddiema lokali. Il-business model tagħhom huwa ibbażat esklusivament għandhom ebda modelli ieħor ta' xogħol ħlief illi jixħtu kemm jifilħu applikazzjonijiet biex idaħħlu ħaddiema ġewwa dan il-pajjiż mingħajr ma jagħtu konsiderazzjoni jekk is-suq tax-xogħol jeħtieġ lil dak il-ħaddiema, jekk l-ekonomija tagħna teħtieġ dak il-ħaddiema. Dan minkejja li kien gvern laburista nnifsu illi ħambaq fuq dan il-modell ekonomiku mmexxi minn Robert Abela wkoll kif ukoll il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana partikolarment waqt li kien qed imexxi l-Aġenzija tal-Jobs Plus. Fl-istess waqt Abela ammetta li taħt it-tmexxija tiegħu attwalment Identity Malta qiegħda tfalli u qed taċċetta ħaddiema barranin f'pajjiżna bla doċċ. Li jkollok xi ħadd illi mhuwiex imħarreġ f'dan is-settur, laqat ma kellu konnessjonijiet ma' dan is-settur tax-xogħol. Illi f'ġurnata minnhom jgħid jiena ħanixħed mit-applikazzjoni għand Identity Malta mbagħad imorru l-Jobs Plus għand l-Immigration Police u ndaħħal mitħaddim ġewwa l-pajjiż bla doċċ. Hemmhekk se tkun le? Abela sostna li huwa kburi bis-servizz tas-saħħa medika f'pajjiżna fl-aħħar 10 snin ta' minkejja li l-Gvern tal-Labor daħal għal kuntratti fraudolenti ta' 400 miljun euro fuq it-tliet isptarijiet bil-konsegwenza illi l-pejs kollu nxteħed fuq l-isptar Mater Dei. Dan minkejja l-ħafna wedi pajjiżna għadu qed jibki għall-isptar ta' standard għoli ta' kura psikjatrika li joffri ambjent dinjetus għal pazjenti. Dan mingħajr malissen ebda kelma dwar il-pjaga tal-iskart, dwar il-pjaga tas-saħħa mentali, dwar dik ta' traffiku, l-infurzar, l-iżdingar, l-oli tal-ħajja u diversi skandli illi qed jaħkmu lill-gvern immexxi minnu.